Karettuni, agrikoltura, annimali u wirjiet tradizzjonali. Dawn kienu ftit mill-affarijiet li wieħed seta' jara llum fil-ġurnata tal-Busket hekk kif ittellat il-15il edizzjoni tal-ġurnata ta' ħidma agrarja u tradizzjonijiet. Avveniment imtella mill-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli flimkien ma' qdiet mhux governattivi dinglin fejn iltaqgħu mijiet ta' Maltin u għawċin sabiex jammiraw il-kultura u t-tradizzjonijiet li ħad dan il-wirt Malti. Bħalissa għaddej għal-kompetizzjoni tal-ġmiel u sbieħ tal-mus u tan-naċ kif ukoll għandna kompetizzjoni tal-ħlieb, iktar tard ħajkun għal-kompetizzjoni tal-flien kif ukoll tal-inbit abjad aħmar u rozja. Din il-wirja kienet tinkludu wkoll l-ikbar replika f'Malta ta' karettun tradizzjonali armat bil-ħaxix u frott. Il-karettun huwa xogħol ħidma tal-Kunsillier Paolo Mama u hekk huwa l-ikbar replika ta' karettun Malti magħmul bl-edukazzjoni ġifieri kollox bl-idejn u qed jintrema wkoll bil-ħxejjex u l-frott ovvjament li huma sinonimi wkoll ma' Ħaddingli. Wa News ukoll tkellem mawħud mill-parteċipanti li ħadu sehem biħġarhom sabiex jittella b'suċċess dan l-avveniment kulturali. Ta' kull sena nilbsu u nduru man-nies u nkomplu magħhom ngħidulhom fuq l-agrigarja u affarijiet oħra. Daw li għandhom x'jaqsmu ma' din il-wirja. Tul il-ġurnata wieħed seta' wkoll iduqiket tradizzjonali Malti filwaqt li jħu sehem flob tradizzjonali kemm għat-tfal kif ukoll għall-kbar.